It-tnejn filgħodu l-pulizija mistennija tibda tressaq xi persuni l-qorti brabta ma' sejba sostanzjali ta' droga legatament kokaina. Fil-fatt is-sibt f'operazzjoni tal-Pulizija tad-Distrett flimkien mal-iskwadra ta' kontra droga f'appartament f'San Pawl il-Baħar, il-Pulizija arrestat Taljan u żewġ Olandiżi. Dan ikkonfermaw sorsi fih dan il-korp tal-Pulizija. Wara l tul dawn l-aħħar ġimgħat Pulizija tad-Distrett flimkien mal-iskwadra ta' kontra droga kienu ilhom jissorveljaw u jistudjaw ċertu movimenti. Ħidma li waslet biex is-sibt sar rejd f'dan l-appartament fi-Triq Tamar. Huwa mifhum li l-investigazzjoni kienet frott ta' informazzjoni li waslet għand il-Pulizija dwar kif persuni ta' nazzjonalità barranija flimkien ma' persuni oħra x'aktarx Maltin kienu qegħdin jimportaw id-droga. Din imbagħad allegatament kienet qed tinħażen u tinħadem f'dan l-appartament biex imbagħad eventwalment tiġi mmexxija f'pajjiżna. L-investigazzjonijiet u l-interrogazzjonijiet tal-Pulizija f'dan il-każ għadhom għaddejjin.